konferma li għad baqa xinkixef dwar Clayton Bartolo, konferma li waslet minant Clayton Bartolo nnifsu għalkemm qed jgħid illi dan huwa biss attak fuqu. F'post fuq il-medja soċjali, id-deputat Clayton Bartolo spjega li minħabba li se tiġi żvelata storja oħra fuqu u fuq il-familja tiegħu mhux se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fil-fatt fl-aħħar sigħat, Clayton Bartolo ddikjara li fi żmien l-elezzjoni ġenerali se tkun qed tiġi żvelata storja oħra li fiha għandhom x'jaqsmu kemmu u l-mara tiegħu. Bekk minħabba dak li sejjaħ attak viljak mhux se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Clayton Bartolo li kien Ministru tat-Turiżmu kien sfurzat jirriżenja wara numru ta' skandli li ħakmuh fi ftit jiem. Fil-fatt, inizjalment kien ġie żvelat li l-mara tiegħu Amanda Muscat kienet ingħatat konsulenza li għalija kienet titħallas ma' 70,000 euro, ġob illi għalih lanqas kienet tmur. U ftit tal-jiem wara kien żvelat li Bartolo kien abbuża mill-poter tiegħu bħala Ministru meta ta' xogħol lil martu b'paga ta' eluf ta' euro u li lanqas kienet wettqu. Il-medja kienet ukoll żvelat li l-Pulizija rċivit rapport b'allegazzjonijiet dwar numru ta' pagamenti illi rċivit Amanda Muscat fuq perjodu ta' 6 xhur fl-2023 u li qajmu suspett sostanzjali biex skattat investigazzjoni. Issa minn post li jagħmel l-eks Ministru stess jidher li se tkun żvelata storja oħra illi tant se tkun tampat illi mhux se jkun jista' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Hekk kif kollox jindika li Robert Abela f'dan il-każ ma ħareġ onqu għalih. Bid-differenza għal kif mexa ma' Rodri Galdes u Rosjen Kutajjar li se jħallihom jikkontestaw l-elezzjoni. Sorsi oħra qed jgħidulna li saru manuvri interni mill-Ministru Jonathan Attard biex lil Bartolo jaqtalu rasu u ma jkunx ta' teddida fuq it-12 il-distrett.